It-traċedja li ħalliet mijiet ta' immigranti mejta kienet fuq fom kulħadd għal diversi jiem. L-istess bħal funeral u d-difna tal-24 katavru li ddaħlu Malta. Bix-xira il-forzi tal-ordni issemmew għax-xogħol siewi li jagħmlu. Iżda hemm settur ieħor ta' nies li l-ħidma tagħhom ukoll jistħoq ilha rikonoxximent. Dawn huma l-patoloġisti, in-nies tal-laboratorju u l-ħaddiema kollha fil-Kamra Mortwarja. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn dalgħodu żar in-nies li jaħdmu fil-Kamra Mortwarja f'Mater Dei. Spjega kif meta jiġru inċidenti bħalma ġara fil-każ ta' traċedja tal-immigranti dejjem ikun hemm ħafna nies li jagħmlu xogħol siewi minn wara l-kwinti. Xogħol delikat illi kemm jista' jkun identifikaw il-katavri li nkunu sibna fil-prata madwarna. Dan huwa xogħol li jirrikjedi li ssir autopsja, li jirrikjedi li jittieħdu samples ta' DNA, jirrikjedi li jsir xogħol ta' recording dettaljat ħafna, ir-records jibqgħu jinżammu biex jekk jkollna xi mistoqsijiet minn xi familjari li jħossu li jista' jkun hemm xi ħadd li huwa mitluf fil-baħar inkunu nistgħu ngħinu kemm jista' jkun biex nidentifikaw il-persuna. Il-kap tad-Dipartiment tal-Patoloġija Christopher Barbara spjega li l-cold storage fil-Kamra Mortwarja tal-Isptar Mater Dei għandu post tal-80 katavru, filwaqt li f'St. Luke's hemm spazju għal 25 katavru. Barbara spjega li f'każi bħal dawn kull katavru jiġi rreġistrat b'numru u mbagħad il-ħwejjeġ u l-oġġetti personali jitpoġġew f'body bag u tipprova ssir identifikazzjoni f'każ ta' katavri anonimi. Il-qorti min-naħa tagħha taħtar patologi biex ikunu jistgħu jagħmlu l-awtopsja u jittieħdu wkoll kampjuni tad-DNA. Barra minn hekk jittieħdu wkoll ritratti tal-katavri anonimi f'każ li fil-ġejjieni ikun hemm qraba li jfittxu u jistaqsu għalihom. F'każ li jkun hemm suspett ta' mart infettiv isiru testijiet fil-laboratorju u jekk ikun hemm każ ta' Ebola l-awtopsja ma ssirx. Barbara temm jgħid li n-nies li jaħdmu fil-Kamra Mortwarja jemmnu fid-dinjità tal-persuni u jqisuhom daqs membri tal-familja.